F'Ħattilajt il-Pulizija kienu msejħa fit-Triq San Franġisk f'Bormla wara li daħal rapporti li l-purċissjoni bil-Vara tal-Irxoxt ma setax tgħaddi miż-żona minħabba karozza li kienet ipparkjata. Sorsi diversi li tkellmu ma' Net News qalulna li l-karozza kienet ta' Christian Borch li bħalissa qed jaffaċċja proċeduri varji fil-qorti iżda jinsab barra fuq pleġġ. Għalkemm il-Pulizija ordnaw li tiċċaqlaq din il-karozza minħabba l-purċissjoni tal-ajt jidher li kien hemm reżistenza enormi. Rapporti indikaw li s-sitwazzjoni f'ħin minnhom tant eskalat illi qamet kommozzjoni kbira waqt li folla ta' nies kienet miġbura sabiex tara l-wasla tal-Irxoxt ta' Bormla. Sorsi oħra qalulna li fil-post kien hemm sieħeb Christian Borch Tyson Grek, iżda kontrarju għar-rapport inizjali li kellna, Christian Borch ma kienx fil-post. Dwar dan il-każ il-Pulizija ma ħarġet ebda stqarrija, iżda meta Net News għamel kuntatt mad-depow ikkonfermawlna li l-ħadd filgħodu kienu msejħa l-Pulizija ta' Bormla għalkemm ma weġġa ħadd. Qalulna wkoll li għaddejjin l-investigazzjonijiet. Tyson Grek u Christian Borch qed ikunu akkużati li ħatfu raġel u żammew kontra l-volontà tiegħu. Apparti minn hekk il-kumpanija ta' Christian Borch qed taffaċċja akkużi separati fuq kwistjonijiet serji ma' diversi klijenti tal-kumpanija No Deposit Cars. L-akkużi inkludu fost l-oħrajn frodi u evażjoni ta' ħlas ta' taxxa.